Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal-podcast tal-lum, nsellimlek Giorgio, nispera illi tinsab tajjeb. Good evening. Good evening. Good evening xieġifiru, minnet jarana fil-ħodu. Għax fuq Facebook jistaw jarana xħen iridu, imma infakru li aħna il-ġimma fid-9 ta' filgħaxija inselmu kol lit-telespettaturi ta' Smash Television. Yes. Illi kellna feedback tajjeb matul dawn il-ġimgħat u nirringrazzjawhom mill-qalb li tiseguna kull nhar ta' ġimgħa fid-9 ta' filgħaxija. U grazzi tal-li tixxerdu l-kelma li nkunu fuq Smash. Ekku. Mela nilqawkom għal podcast tal-lum il-mistidna tagħna tiegħu ta' George, kont nisma' ħafna li hi simpatika veru. Ġifieri llum fil-ftit ħin li konna flimkien ikkonfermajt. U hija persuna mingħajr. U naħseb il-ġenituri tagħha kienu jafu li kienet se tkun Angelo. Għax anke l-isem. Poġġew, eżatt. Ara pereżempju tiegħek ma kinux jafu għax kienu jsemmuk John Mary. John u Tmeri. U li l-ek xisemmuk? Tart, dejjem tart. Jien tart. Ara ma tistħiġ. Ara veru ma tistħiġ. Mela, il-mistidna tagħna hija ħadħlif Angel Kuxkiri b'Omana. Jekk tajt Angel Kuxkiri, forsi dak li kun jgħid Angel Kuxkiri Mini. Imma Angel Kuxkiri ta' Puttinu mill-ewwel ikunu jafu Mini. Ara fejna. Dak il-wit sabiħ. Kif vera ħelwa ta' inti? Thank you, da. Vera. Dak sabiħ ħafna. Però inti persuna li tiġandu ngħid ftit ħin li għamilna nselmulek l-għanet. Nselmilkom, grazzi. Il-ftit ħin li għamilna miegħek qabel bdejna l-programm, isek ġib ċertu ferħ fl-istudio. Għax inħobb nitħaq. Ux. Ija. U middu daħħaqtuni wkoll. Ukoll. Oġbitek ta' John Mary. Ta' John Mary. Ara ma rġax narak titħaq. Itħaq, għat id-daħk sabiħ. Ħafna, ħafna. U inti persuna illi ħafna drabi titħaq, ħafna drabi tibki. ħafna, ma xek, naraw ħafna dbatija u imma sabiħ li xi kultant titħaq. Mhux kultant, kemm jista' jkun il-ħin kollu għax id-daħ. Namlu l-almutana biex niċċajtaw. Eżatt. Meta nsemmu Puttinu Kers naturalment l-ewwel meġuna f'moħħna it-tfal. U jiena xi ħaġa illi ma nistax nifhem għax jgħidulek pereżempju jekk tpejjeb ħafna jaqbdek kanser, jista' jaqbdek kanser, jekk tixrob ħafna jista' jaqbdek kanser u vera. Ma żmien tista' imma tfal ma jkunu pejpu qatt ma jkunu kielu qatt ta' affarijiet jinnaf xi ħadd ta' 6 snin pereżempju. Dan f'dan is-6 snin ikun ingħata jew tkun ingħatat l-aqwa ħalib, l-aqwa ikel mill-ġenituri u mbagħad jalla qatt imma xi tfal jitfaċċalhom kanser. Kif il-mediċina tispjega di, pereżempju? Risposta m'hemmx, però b'xi mod isir difett fil-ġenetika u ġifieri u jsir il-baby. Ikun hemm difett imma raġuni għal xiex mhijiex spjegata. Ġieli kellkom tas meta tajt ikun hemm difett.
Isir difett fil-chromosomes. Le, mux Mhux ikun huwa ereditarju biex niftemu. Le, mhuwiex ereditarju. Huwa tort tal-om jinna. Le, huwa tort assolutament taħat. Dik li nixtieq, għax forsi jkun hemm xi ħadd jarana jgħid il-laħwa. Għal xi raġuni, ikun hemm difett fil-genes. Mod naturali. fil-chromosomes. Ekku. Ġifieri ma ir-raġuni għal xiex. Mhijiex spjegata, ġifieri mhux għax għamlet xi ħaġa l-om, jew għax kielet xi ħaġa, jew għax ġiet esposta għal xi ħaġa. Ovvjament jekk tkun esposta għal ħafna raġġi eżempju, hemm riskju, imma l-verità hija li l-maġġoranza tan-nies li jiġrilhom hekk ma jkun esposti għal xejn. U jkunu kielu healthy kif qed inti taw lil-uliedhom, eżempju, jiġu tfal jgħidulek jien għamilt sa 4 snin inti hija breastfeeding. Mux hekk qed ngħidlek, eżatt qed ngħidlek, ikunu ħadu l-aħjar affarijiet tat-tfal. Jew ma mardu qatt. Jew ma marduqat, un bat daqqa waħda l-ħarsqat jitfaċċa. Imma jiena niftakar biex nkunu nitbismu wkoll kif temna. L-antiki niftakarhom jiem meta kienu nkunu tqal u tmur tikol pereżempju xi pasta qudiem mara tqila, tittija biċċa x'jiġi bix-xewqa. Ma nafx x'inhi xewqa. Jien inkollu bix-xewqa. Għax inkollu bl-aptit. Mela, ħanibda mill-ewwel bl-appell tiegħek lill-ġenituri. Soltu normali nagħlqu naf li inti m'intix tabiba, imma b'dak li inti mill-esperjenza tiegħek, b'dak li tara, bħalma aħna nintervistaw it-tobba, kważi aħna llum peress nintervistaw ħafna tobba. Ma ngħidulekx x'għandna ntuk mediċini, imma probabbli ngħidulek x'għandek jekk tgħidilni triġanijaw, għax tant nisimgħu. Imma inti l-istess, ġifieri mill-esperjenza naħseb tidħlu anke fil-mar ta' tfal u tieħdu l-informazzjoni, mhux vera. Mhux hekk, inti tara kwalunkwe tip ta' mart, ħafna tfal u ħafna nies. Ġifieri tkun tifhem ftit żgħira, ma ovvjament maħniex tobba. Mhux hekk. Imma anka t-tobba min jaf ħansemmi il-dottor Kalvanja u nselmu l-memorja tiegħu. Min jaf kemm spjegalkom affarijiet. Ekku, konserejlek min jaf kemm il-darba, inċempillu u joqgħod jagħmel xi sija fuq it-telefon jispjegali eżatt l-affarijiet għal xiex jiġru, għal xiex jagħti dik il-mediċina u mhux mediċina oħra. Mhux hekk. La semmejni, il-mew ta' dottor Kalvanja ħasditkom immens. Ħafna. Għax dana Ara, jabadni l-bart nżemmija, fil-li ħaj, fil-li mejjed biex najtek. Ma tifhimiex il-ħajja, ġifieri. Fejn kont meta tawk l-aħbar? Id-dar, l-ewwel ma ċemplu lili. Ġifieri kien għadhom kif laqtuh. U eżatt kif kien malar kien għadha tal-qas ġiet l-ambulanza, għalu li tajru l-Dr. Kalvanja jatawek u mhux jieħu nifs. Kienet għadha ma ġietx l-ambulanza. Fuq il-post. Fuq il-post, Fuq il-post, dak il-ħin, ġifieri min kien jgħat miegħu. X'kien l-ewwel ħsieb li ġuk moħħok? Li mhux vera, u ċempiltlu infatti. Batt it-telefon u tajt minn ma minn kien u ċempilt lilu. Ħsibt f'Pottino? Le, xi ħsib fuq Pottino dak il-ħin ma taħseb xejn, u ġifieri. F'ħabibu. Dak il-ħin inti tiġġennen, ma hekk nibda nqillhom nibda ngħid. Telaq, hekk. Sa dakinhar fil-ħodu, għax kien viċin l-ewwel tas-sena, sa dakinhar fil-ħodu bat li Happy New Year. Ġifieri sa lejliet fil-għaxija għalli ħireġ bil-lif. U meta kien għax insejt il-ġurnata? Fit-28, fit-28 ta' Deċembru. Ġifieri ma ninsijiex. Kienet. Mbagħad morna l-isptar jiena u Reni u mbagħad ġiet il-mara tiegħu. L-ewwel ħaġa li tgħaddilek minn rasek hija kif se ngħidu l-mara tiegħu. Xi ħadd irid jgħidilha. Mamma mia. Esperjenza veru. Il-mara tiegħu Carmen inselmilha minn hawn kienet qisha l-qaddisa u ġifieri ispirazzjoni imma xorta hekk iżammet kalma. Hekk vera. Imma kienet esperjenza kera. Imma in-nies l-iktar l-inkwetaw anke l-poplu Malti. Ovvjament ħassejna għalih bħala persuna, kull min ikollu inċident tħoss għalih. Però l-poplu Malti ħass ħafna iktar għax tlifna l-xi ħadd li min jaf kemm salva tfal. Mhux hekk, tlifna l-xi ħadd prattiku jiena ngħid. Bniedem li inti għandek ktieb u tistudja fuqu, imma mbagħad għandek xi ħadd
li dak li qed tistudja tpoġġeħ fil-prattika. U meta inti għandek it-tfal li għaddej minn xi 3 snin trattament tal-kimoterapija u l-ġenituri tagħhom l-istress li jkunu għaddej minnhom u ssib tabib li jekk inti għandu parti ħajjara kif se jagħmel idawwar kollox biex jibgħatik il-parti ħalli inti kollok memorji sbieħ anke f'dawk 3 snin. Xeħlew, kien uman. Kien prattiku umanu li hu kien jgħidilna tfal jgħaddu biżejjed dbatija m'għandniex inkunu aħna li b'xi mod nitfawlhom iktar dbatija. Xaħġa li semmaw ħafna nies kienu anka ġenituri li ma kienx ħares lejn it-tfal bħala numru, per eżempju. Aħna għaddejna esperjenza f'kull isptar, isma' murat il-mediċina tal-bet number 6. U ma kienx għajtek. Murat il-medicina u l-isem tal-persuna. Mux l-isem biss, ġifiri aħna nafuhom it-tfal bisimhom kun jomhom bil-ġenituri tagħhom kollox, ġifiri dak kien jidħol jara tfal jilab magħhom. Niftakar tifel minnhom, eżempju, kien idaħlu fit-toilet, jiftaħlu l-ilma ta' parżieti tiħxawar kien jgħidu għax inti qed tinten. Eżempju biex jiċċajta, u kien joqgħod bil-paċenza jidħol fit-toilet iħallih isakru. U meta jilab magħhom. Jilab magħhom. Ħadejlek il-logħob huwa parti mit-trattament u mill-kura tat-tfal. Semmejt il-mara tiegħu biex tuwa l-aħbar, imma bad kelkom biċċa xogħol jibsa biex tagħtu l-aħbar l-tfal li dakinhar f'dak iż-żmien il-ġenituri u t-tfal, il-ġenituri t-tfal ħadu ħafna bi kbira. Jiena naf ġenituri li qalulna li aċċettaw li t-tfal tagħhom mardu bil-kanser imma ma aċċettawx li miet. Għax għalihom is-serħan tal-moħħ li għandek persuna li tirrispondik bil-lejl, eżempju. Għandek persuna umli li jekk inti qed titloba second opinion ħatejnek biex iġġib dak is-second opinion. Lill-maġġoranza tat-tobba huma hekk, però mhux kulħadd huwa hekk. Ngħidlek aħna rajna eżempju sabiħ bih. Eżempju sabiħ bih u għalhekk tipprova xi ħaġa sabiħa tkompli tkabbara. U kull tabib irid jifhem u ħafna minnhom jifhmuha għax jien għandi ħafna ħbib tobba illi jekk għandek persuna marida jew għandha l-ulieda morda jew qed tieħu l-kura tal-kanċer. Jien għaddejt minn ommi u missieri. Fil-għaxija kont insib il-wens ta' tobba ħbib tiegħi. Illi kont inċempel jgħidu li ċempel x'in trid. U ġieli ċempiltilhom fil-11 ta' bil-lejl ngħidlu ommi bidle ma nafx x'qed jiġri x'nista' nagħmel. Immur l-isptar jew ma mmurx. Taf inti għax inti George kien viċin tagħna. Hemm Malla u hemm it-tabib. Jiġifieri dak it-tip li dak li jkun ħares lejn it-tabib bħala Alla li dak il-ħin ħajsalvah. Jiġifieri, alright, inti lil Alla titolbu. Dik il-kelma jkun irid. Dik it-tikka żgħira kelma tista' tollih is-sema u tikka kelma li mhix posta bniedem tista' titfgħu ibati lejl sħiħ, eżempju. Ekku, skont jekk inti tkun taf riżultat, eżempju. Għaliex tħalli bniedem lejl jistenna salada. Illum jgħidulek illi huwa dritt tal-persuna li jkun jaf li għandu kanċer. Imma jekk għandek persuna għandha 90 sena jew għandha 80 sena. Jiena li kont jien l-ommi ma kontx ngħidilha qatt. Kont inti għall-kura imma xi darba ngħidlek l-esperjenza tiegħi. Kemm rajta kera t-tabiba imma kulħadd jgħaddi minnhom, mhux ħadd ma jixtieq jara lil xi ħadd għall-qalbu iweġġa'. Ħa nitkellmu fuq Angelo Puttino Kers, kif bdiet ir-relazzjoni tiegħek u mbagħad Ren inkellmuh meta jkun hawn meta jkun hawn. Mbagħad għandna programm ieħor ma' Reni tajjeb, fridnikom ftit. Ma xorta naħseb Reni kien il-bniedem li daħħalni f'Puttino. Ġifri jiena bdejt naħdem bħala ners, kelli 21 sena, u dejjem kienet il-ħolma tiegħi li naħdem ma' tfal. it-teżi tiegħi kienet ta' dak iż-żmien kienet iffukata fuq tfal morda bil-kanser. U allura meta bdejt naħdem fil-ward ma' tfal morda bil-kanser, kienet ħolma għalija x'kont vera nixtieq naħdem hekk, u nsertajt naħdem fix-xift ma' Reni. U Reni kien diġà bdieħ flimkien ma' Dr. Kalvanja il-Puttino Kers. U niftakar meta bdejt naħdem fix-xift miegħu kien qalli inti għalmana ħaġa Puttino. U naħseb li Ren ispirani ħafna dak iż-żmien għaliex jiena kont nimmaġna nurses li
jagħmlu minn kollox għal daw it-tfal. U niftakar li Reni jilab ma' tfal, niftakar nanka nitmeku magħhom mal-art u nxarbu l-xurxin fil-word. Imma kif ġiet l-idea ta' Putin? Waqt kikra kafe, waqt. Le, jiena ma konċ hemmhekk, imma. Jew twildet b'mod naturali. B'mod naturali għaliex Reni kien naturali organizer. Ġifiri, kien iħobb jorganizza parti sa' tfal, ġifiri jimmeta wasalt jena, eżempju il-parti tal-milit kien jatemmek diġa, il-ward kien diġa ra kif għamil biex ġib sponsors, kien għadu laqas bis jeżisti, ġifiri Puttinu, ma xorta kien diġa bidijom daw l-affarijiet, kienem il-ward diġa mżejna bid-dekorazzjoni ta' tfal, il-televisions dak iż-żmien St. Luke's, ma kienx hemm television f'kull kamra fil-kamar tal-pazjenti. Ma Reni dak iż-żmien kien impjegat l-isptar, u xejn. Ners, ġifri aħna nersis konna. Nersis. Imma kien jara kif jagħmel biex, eżempju, jekk tidħol inti u inti taħdem ma tal-kafe, jara kif iġib magna tal-kafe għal kull kamra li hemm Ma fil-ward. Reni qiegħda ġo fieħu wkoll dik. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek Għax anke qabel il-programm ġabinna xi ħaġa x'nieklu. ħaffi jiekol u jidher fih. Mhux waħdu, nirringrazzjah għax ma kont qed nikil ċej, ġifieri. F'Buskottin stenna kollox. Eżatt. Tajjeb, issa mbagħad ħajkonna l-Reni ġifier ħansaqsuh l-istess mistoqsijiet. Xi ħaġa li toġbok f'Reni. Xi ħaġa li ma jaqta' qalbu minn xejn, ġifieri Reni kien jaħdem ix-shipbuilding u mix-xejn ra ħafna biex għamel Puttinu u baqa ta' qalbu minn xejn għax meta jemmen li xi ħaġa tajba tibqa' tiġġilet għaliha. Anka jekk inti stess tidher ikrah għax fl-aħħar mill-aħħar inti toħroġ rebbieħ. Isma' hemm xi ħaġa li kieku jkollok tibdel f'Reni xi tkun. Iwa li ma jikolx ħafna. Dik. Li ma jkollx pastizzi. Daqshekk biss. Jiena ngħidlu tant rajtu jagħmel ma' ħaddieħor u għamel ħafna miegħu wkoll. Li ngħidlu jien ma nitolbok xejn iżjed ħaġa waħda li tuħsib saħtek. Tuħseb saħtu. Għax ħobb jiekol. Ħankun antipatku. Mhux waħdu. Qed tibżalih. Għax inkella, għax dibaċċa ċnaqra u mux tajjeb u. Insomma, U għas-saħħa mhux tajjeb. Mux tajjeb għas-saħħa, allura. U hija biża. Mela nibża li jġilu xi ħaġa. Allura, ngħidu ħsib saħtek ma niġġieldu ħafna fuqha. Għax telbu. Kemm ħelwa. Mamma mia. Kont taf li simpatika, ma mhux daqshekk. Kien daw ħelwin. Għana ħelwin ma ġili jaqlawna ta' Imma kallilna jaqlawna ta' daħx Lilkom timwarja. ukoll tagħmlu dan. Ukoll. Imma tek dejjem ħassib lil min hu naqra sed jgħidula. jgħidula. Proġett ta' Reni u sa forsi nsaqsu lilu minn kien taħ l-idea jew minn fejn ġiet l-idea. Illum spiċċat istituzzjoni nazzjonali. Puttinu hija istituzzjoni nazzjonali. Ġifieri il-poplu. Il-poplu jara, mhux biss Ġorġ li hija f'qalb il-poplu dejjem, imma hija istituzzjoni nazzjonali. Inti għandek il-Malta Community Chess Fund li hija taħt il-President ta' Malta li naf li taħdmu ħafna flimkien. Imma mbagħad Puttinu l-istess isa istituzzjoni nazzjonali u llum naħseb anki l-gvern, kull gvern jirrikonoxxi li Puttinu hija importanti li tkun hemm. Le, eżatt, ġifieri Puttinu kiber b'mod li laqas biss naħseb aħna ma konna nafu li ħanikbru daqshekk. Ġifieri kieku issaqsini 20 sena ilu meta jiena bdejt naħdem fuq Puttinu fejn se jasal Puttinu, żgur ma kontx nobsor, ma mbagħad il-ġid ikattar il-ġid. U bniedem li jħossu maħbub u mbagħad jagħti ħafna lura. Ħala minlek żewġ mistoqsijiet f'waħda. Diġà semmejna xi ħaġa qabel. Imma ħanibda minn negattiv u nispiċċaw bil-pożittiv. Meta tirġivi telefonata jew tkun hemm u jgħidulek it-tali tifel miet. X'jiġri dak il-ħin? Diffiċli ħafna ġver. Dak huwa l-ar momenti fil-wordu. Dik hija inti tħossok xtaqt tagħmel xi ħaġa u ma rnexxilekx. Tħossok tlift il-battalja. U tħossok tlift il-battalja ma mhux hekk biss, ġifieri inti tibda tikkwestjonja lilek innifsek il-fidi kollox tibda tikkwestjonja, tibda tgħid imma jiena għamilna tant tajnihom x'tajnihom għamilnielhom x'għamilnielhom xorta ma kienx biżejjed.
U dak il-ħin u tara l-ġenituri mkissrin. Għax ħanajdlek, il-mewt kulħadd beża minna anka Sidna Ġesu Kristu. Ma li titlif. Il-mewt kulħadd jibża minna, min jgħid ma jibżax mill-mewt. Naħseb kultant ikun qed jitkessaħ naqra, għax naħseb kulħadd jitwerwer mill-mewt. Aħseb u jiena ma naċċettax il-mewt fuq it-tfal. Il-mewt fuq it-tfal hija xi ħaġa mhux naturali. Mhux naturali. U tinsellem il-ġenituri kollha li għaddew mill-mewt. Il-ġenituri l-aħwa. Tal-uliet. L-aħwa jibgħatu ħafna wkoll u inti tara tfal li jitilgħu l-Ingilterra, l-aħwa jibqgħu Malta tinfiret il-familja, jgħaddu minn dik it-tbatija kollha u tibda tgħid imma. It-tfal ma jmutux bil-kanċer biss. It-tfal imutu b'inċident pereżempju fil-li tisma' waqalek tifel minn gallerija. U l-ġurnata anka Puttinu ma jgħinx tfal li huma bil-kanser biss u ħanajdlek għalfejn. Għaliex aħna kellna il-kunċert Kalamita u f'Lulju semmejnikom u lajtu applaws kbir f'dar il-Mediterran kienet ippakjata tajjeb bit-telespettaturi tagħna u lajtu applaws kbir għaliex kellna l-Fabrizio Faniello u mument minnhom iddedika diska lill-tifla li kienet hemmhekk li tela tal-kura tajjeb u seta titla l-kura grazzi għal Puttinu. Eżatt, għax Puttinu beda fuq tfal għax kienet naturali, aħna naħdmu nersis ma' tfal morda bil-kanser, u mbagħad biżmien dak li jkun meta bdejna l-appartamenti u nagħtu l-appartamenti b'xejn, u mbagħad ikun hemm pazjenti oħrajn bid-dritt jgħidulek sewwa mela it-tifel tiegħi mhux tifel ukoll. U minn hemmhekk bdejna niftħu għat-tfal oħrajn ukoll, u mbagħad minn hemmhekk komplejna nkabru għall-adulti għax imbagħad jekk jiġi 18 sena, 20 sena, mhux kollha tbatija. Ħala millek domanda, ma mhux antipatka, importanti. Għax inti semmejt Reni u inti jalla tgħixu 100 sena u fuqhom. Għamilkom il-parti jalla. Imma Reni u Angel u tim tagħkom ma jistax jibqa' dejjem imexxi Puttinu. Ġieli qegħdin taħsbu jew ġieli taħsbu f'min jista' jkun il-futur ta' Puttinu, per eżempju, trawmu żgħażagħ. Żgħażagħ. Iż-żgħażagħ speċjalment dawk it-tfal li għaddew mill-kanser u llum kibru. Jiġifieri jiġu magħna anke waqt il-maratoni jkunu qegħdin hemmhekk jissapportjawna, ikollna attivitajiet, eżempju waħda minnhom hija Martina, eżempju. Kont se nsemmija għaliex kienet ħafna magħna f'Kalamita. Martina tilfet il-mami tagħha bil-kanser, tilfet il-boyfriend tagħha bil-kanser u hi għaddit mill-kanser. Imma xorta tara ħafna żgħażagħ, ġifri anke f'attivitajiet imorru huma tara lilhom. Imma għandna tim sabiħ ta' żgħażagħ u tieħu pjaċir tara lilhom u jġibu ħafna fer. Ma tmut qatt. Ħanajdu hekk. Le, aħna din naħsbu anzi, anke naħsbu biex għada pitada jekk il-maratoni ma jibqgħux isiru ikollna affarijiet li jirrendu l-flus biex inkunu nistgħu nibqgħu mantnu l-proġetti li hemm l-Ingilterra biex anka jekk ma jsirux maratoni jkun hemm introjtu tajjeb għal dawn il-proġetti jibqgħu għaddejjin. U meta għandek mu speċjali it-tfal, meta jmorru l-kura barra, inti tista' tgħid, jiena niftakar meta il-gvern kien iħallas ġenitur wieħed biex imur ma' tfal. Aħna niftakru. U mbagħad niftakar il-Dottor Joseph Muscat, Prim Ministru, illi kien qal isma' di mhux fer illi għax it-tfal iridu il-papa u l-mama jekk jista' jkun. Aħna niftakru żmien fejn laqqas ġenitur wieħed ma kien jiġi mħallas, il-lom kienet titla bħala ners. Istra, ma nafx di. Jiġifieri il-konsulent irid jikteb ittra. Il-laħwa. Żgur kien ħallas il-pazjent biss. U mbagħad l-om kienet titla, x'kienet titla għaliex inti tifel ma jistax jitla waħdu, allura flok itella ners itella l-om. Imma kien jikteb ittra biex titla l-om. U mbagħad kien jitla. Huwa riskju. Għaliex jekk il-vjaġġ huwa twil. Xek minn awsal Ingilterra, ma il-verità, ma mbagħad. Imbagħad kien jitla ġenitur wieħed u mbagħad bdew jitilgħu it-trejn. Kienet deċiżjoni tajba liħa il-gvern. Isma' fatina ngħid illi kull gvern dejjem ħadem biex jagħti support lil marit Alla ħares le. Mela, irrid ngħid jekk tippermettili rid ngħid proset ukoll lil ħaddiema l-inġiniera tal-Air Malta, il-linja nazzjonali tagħna, illi l-Air Malta ftit jafuha hija l-unika airline
jidirli fl-Ewropa żgur illi tinstalla inkubatur. Intom tafu. Jiġifieri, George, meta Mater Dei, id-Dipartiment tas-Saħħa iċempel lill-Air Malta jgħidulhom isma' għandna tarbija titlu urġenti l-Ingilterra. Li jagħmlu jaqalaw jaqalaw is-seats, jissagrifikaw anki li jaqalaw il-flus l-Air Malta, iwaħlu l-inkubatur biex waslu dil-baby l-Ingilterra. Ġifieri aħna bħala Maltin għandna napprezzaw ukoll il-linja nazzjonali tagħna u l-ħaddiema tal-Air Malta. Grazzi ħafna. Tajjeb, mela, fadlina l-aħħar ftit ħin, ħanħallu ftit puttinu fil-ġemb ħalissa Da xej fuq hekk. inkunu nafuk. Apparti li Will George, il-min tammira l-aktar personalità. Apparti li l-komitnejn, Għallin nansina, Le, ġifiri, ara. il-min tammira f'Malta, per eżempju. Ħala person. Issa jibda tqil. Għax issa ħasiru nafu lila, l-ura ħajibda tqil. Ġifiri, jena naħseb li Puttinu ma nafx naħseb, ġifiri, imma. U l-żgulli għaw. Ħanejdlek, l-iktar nis li nammira naħseb u ma dawk nisa li għed jaqbżu għan-nisa. Ġifiri, il-violenza domestika d-dejjaqni ħafna. U kull min naraħ jitkellem favur il-mara u biex joll il-mara naħseb li nammiraħ dak li jkun. Mela, Angel, twilit fil-15 ta' frar Lata ta' San Valentino. tal-1982. Kxifni. Kxifte. Għasma din għanna marbuta kompetizzjoni, tajjeb. Issa mbagħad ngħidulek Ġan nizan saqsu għom meta twilittint jew l-mistident tagħna u nibatu għom jiklu fil-terrazzin tas suq tal-Belt il-Merkanti Restaurant. Palma ħanibatu li la kurreni u kol, mela ħakku. Isma, it-folija, ġenituri, hutek, xtajdinna. Għandi uħti wahda u l-ġenituri tiegħi rabbewni fl-Ozza, ġifieri kont mmur l-iskola l-Pirar ta' sorijiet Franġiskani ta' kizmin illum għalqet. U mbagħad għamilt sa 17 sena l-mużew. Ġifieri trobbija tiegħi kienet naqra Isa f'bozza u nistudja minn ħazebbuċ jena. Ħazebbuċ, nsalmu l-żebbuġin. Kelli ħbib ġifiri li għadhom sal-lum li konna marru l-mużew flimkien u għadna noħorġu sal-lum. U dawk nejdilhom il-ħbib ta' dejjem. U man bat sibt familja oħra meta tħalt Rainbow Award. Sibt li Renny, sibt li Rose. Rose hija l-kaxxira wkoll għandha 71 sena. U jew ukoll parti mill-ħajja tiegħi. U għandi l-lum il-ġurnata żewwiġt. U għandi tifel ta' 11 sena. 11, xismu? Luka. Luka. My name is Luka. Song. Ġilis majta? Mela. Sabiħ. Ħafna. Inti laġejna għall-ismijiet Luka u għam il-Bibja u xek? Mela. U għam il-Bibja. Bħala ismijiet joġbuk? U għaziltu għas mill-Bibja jew għas Luka joġbuk? Joġ joġbuk Italjani. Joġbuni ismi Italjani, joġobni għax kien isem għasiret kontinejt jek jaqla kopi mux problema, Luka erbati. Jina. U jek irritna l-muġik, tep ma noqoċ nitħabat miegħu. Din idea tajba, George, fil-programmi tagħna nibdew nagħtu suġġerimenti x'isemmu tfal. Tiskanta. Kemm jieħdu su. Jiena nixtieq ngħidilhom kemm xi ħadd jarana u jaf, pereżempju inti tippreferi tkun taf se jkollok tarbija u toqgħod tistenna surprises. Għax dil-ġimgħa insertajt xi ħadd qalt li le ma rridx inkun naf. Mela mhux bħalix inkurjuża. Għax l-antiki pereżempju kienu jixxu ċelesti u jixxu roża ħwejjex ta'. Jew isfar tan-nofs. Mela, jew isfar jew waħda jew abjad. Jew waħda jew abjad, mela. Mux bow jew ger jitwildu. L-isfar fej jidħol. Ma kienu jixtru roza u blu, kienu jixtru tan-nofs, l-abja. Biex ma jonfqux għal xej. Mela, mbagħad wara jixtru ċelesti. Imma qabel kienu anka ta' ir-rigal għas jinnaf. Abjad jew isfar. Jew abjad jew isfar. Jew aħdar ċar. Inti kont taf se jkollok. Mela, żgur li kont naf, daqskemm inkurjuża. Max tistenna d-disappunti. Għaz xej, jik kont naf kellu 12 ġimgħa biss. Jien ixeqna t-suġġeriment il-min se jkollu baby boy. U r-raġel kurjuż ukoll? Ma naħsibx li daqsi kurjuż, imma ħe kurjuż. Min se jkollu baby boy, nissuġġerilu jsemmiħ Jaxwa. Jaxwa. Fejki, da. Il-lum, Fred, il-lum is-sigriet tal-ġenituri biex jisemmu. Jaxwa, zom, ma ġettitqu. Minuta, naqra minuta. Zom, daqra. Jaxwa taf xinu. Għajaklu fil-qasir, u xtajatlu? Għaw min isemmi Joshua. Ima xtajatlu mbat fil-qasir? Jaxwa? Tajdix.
Som, naqra, le, Għax il-minuta, għax il-lub. L-lum għadot. Isma, taf li Jaxwa huwa l-ikbar isem fid-dinja. Ija, insa. Xinu, minu Jaxwa, li minu Jaxwa? Mux Ġesu. Allura. Għalla xandu xjaqsam il-lum minħabba Jew dil-problema. Jesus. Tini naqa ċans. Il-lum minħabba. Jaxwa sabiħ. Għalla ħares tajta fil-qara ma tajdix għax għafunna l-program. Tajdix fil-qassi. Xettajt Marija. Ħallik mill-ħmerija għax inti m'għandekx tfal u tkun tagħmilha ma' tfal u Anġel ħadd tifhem. Illum il-ġenituri jażlu l-isem u l-ewwel ma jaraw fil-qasir meta ħajkun skola pereżempju kif ħajajtulu għax jista' jiġi bullying. Tajjeb. Jalla żgħod naħsbu hekk. Imma hekk titaħseb illum għax illum ħafna mit-tfal qed ibagħtu fejn jidħol bullying. U xi darba se jkollna mistiedna li jitkellmu fuq bullying. Jaxwa huwa l-isbaħ isem fid-dinja. Ġesu kien jismu Jaxwa u fil-fatt anke f'The Passion of the Christ ix-xitan jinstema' jgħidlu jgħidu Jaxwa jekk tisimgħu. Ismu propju huwa Jaxwa. U tinkiteb Joshua. Jekk tfittex fuqha tinkiteb Joshua minn għalija. Hawn min jgħid Joshua. Naħseb ġieli isma' Joshua. U għaw ismijiet. Jaxwa huwa l-isem propju Jaxwa. U Jesus u Jesus. Issa li mu l-iktar isem popolari f'Malta tal-Boys, ħanara tafx. Naħseb Luka. Le. Le, Mario. Ux Luka, isma d-direttur Luka, sama xaħġa, jirrepetija. Jinek naħseb, għax taf kem għandu Luka fil-klassi tijaw. Is-sena Ux l-oħra. Luka, jien ħanajdlek, Xinu? ħanajdlek l-iktar isem popolari f'Malta huwa Matthew. Ok. Veru. Jiena tnajdlek mill-istatistika, ta' mux it-tifel Kienet skalamita. Għax it-tifel ta' direttur jismu Luka, allura Luka l-iktar. Le. Matthew. Le. Le, veru Matthew. Għax kanna fil-kalamita. U l-iktar isem popolari ta' Mara. Jiena naħseb Ġulja. Marija. Marija, Believe it or not. Marija. Issa per eżempju. Għax kalamita ħna bqajna ċassati. Min se jkollu Għedin 2022, Vera, niftakar, Marija, u għadna 2022 u Marija, taf kif? Iva. Imma Marija u Matthew ma l-aktar Min se jkollu girl jista' jsemmi Marjam per eżempju, il-Madonna kien jisimha Marjam. Kieku kelli propja. għernek kont nsemmija ta' jew Mirej, jew Marija. Aħna ngħidu Mirjam. Għal-Madonna. Imma isimha propja huwa Marjam. ċaħġa kont Marjam kieku mhux kelli sabiħ. gay. Għed nisma l-kommenti ta' direttur. Għax inti waqqajt ċajt li sem Jaxwa. Le, għax huwa. Għax jgħetlu fil-qasi, x'għandu x'għandu. Nispera li ħadd mill-ġenituri li għat jarana bejħu l-parir tijak. Isproset għalik. Le, fil-serjetà. U jienu Anġel, Gosti. Ta' tuxkasu Sarajt le. Ta' L-isem huwa tuxkasu. Gosti, oh. L-ikbar isem fuq kull isem Jaxwa. L-ikbar isem fuq kull isem. Aħna fil-verità nemnu ħafna fil-Madonna u f'Ġesu u allura nħidu pjaċirek jisemu għal-jom. Tajjeb? Jaxwa, sabiħ, issa titmur Google it u ċempilli. 100%. All right? Mela, xaħġa oħra nixtieq nkun naf parir minn għandek. Li żżaża. Isma jien ħaniftaħ xandilat. Billek tixrob ta' għax wara li jett tixrob xi erba'. Ej, jista nixrob erba. Sara l-kommenti tan-nies tilajn. Issa naraw, mela, minn għandu raġun. Mela, iż-żgħażagħ tihom il-parir isiru nurses jaqbdu l-karriera ta' ners. Ara, l-issir ners. Jien ħan ixrob ukoll. U Ara, nistgħu il-kel- nirringrazzjaw permettili għandek ukoll drink magħna funner, cheers. Cheers. So ma sax xiftu, jien ma sax xiftu. Għax twaqqa. Bl-ilma ma tistax biss. Għax twaqqa. Cheers. Cheers, aħna tin U da il-funner nħobbu Cheers. għaliex il-fliskun, ek tixorbu malaj, u tajjeb, kombu. Veru. Ma tużax tazza. Ħan ixrob naqawara xamlu għalih. U nibżaw għall-ambjent, għax xġiet. Mela. Mela, tħedġiġom jabdu l-karriera ta' ners. Iva, kull karriera li hemm ħafna caring fija għaliex ners inti tilħaq għaliex għandek il-vokazzjoni. Hija missjoni. Hija missjoni. Imma ma tilħaqx ners għaliex inti hemm il-paga, eżempju, imma inti tittaraf li il-kelma caring hija il-qofol kollu ta' ners. Ġifieri min se jilħaq ners u min għandu frasu jilħaq ners għaliex ikun ħobb jgħin.
Għaliex inti timmaġina f'dak il-pazjent li xi ħadd li jiġi minnek. U titratta l-dak li jkun daqs il kieku kien ommok, missierek, ħuk, it-tifel tiegħek. Jekk kulħadd jitratta l-pazjenti hekk, mela allura kieku l-pazjenti huma kollha miżmumin eccellenti. Mela, n-nis għalunna illi anki dawk li seguna fuq Smash Television li l-programmet ikun qasir. U jiena vera, meta l-mistiden ikun interessanti. Bħallum, għadda l-ħin. Għadda l-ħin ma nafx kemm inna. Għadda l-ħin, spara. U bizna Seddu x'jaqsam li ġej tard. Għax qed ikellmuni minn ġewwa ta'. Għazani rrit iġġilek ma' kulħadd, xi. Maħna għaxum batta ta' barra, dawk li kellmu fuq Facebook, per eżempju. Dawk joqgħod kalm, imma maħna rajt. Ma dik anka jiena u Reni jiena u Reni ġildu ħafna bejnietna. Ux. Iva ħafna. Ma mbagħad ma n-nies mhux qed tiġġieled. Mela ħanfakru li dawk li tinjarawna, anka dawk li tiseguna fuq Smash, issanna wkoll il-WhatsApp, ikun qed jidher minn ħin għal ieħor, il-mistoqsija tagħna għajdunna meta twildet Angel. L-għada tal-Valentine's Day fis-sena u mbagħad fitxu. Fitxu ftit, għandkom iċ-ċans li tirpu voucher ta' 50 euro grazzi għal fit-terazzin ta' suq tal-Belt il-Merkanti Restaurant biex qed titħaq. Bejbux bik, Angel. Il-Martin kienu jgħidu, xetħa? Le wiċċak il-qares. Xetħares? Le wiċċak il-qares? Ta' missirijietna kollha sbiedaw, daw l-espressjoni. Mela, Angel, li l-ak u kol se nabatuk il-Merkanti. Thank you. Grazzi li ġejt fil-biskuttin. Grazzi ħafna. Grazzi lilkom. U grazzi fissam il-poplu Malti Wawċi tal-ħidma tijak. Grazzi lilkom li tuna l-exposure, importanti ħafna n-nis tal-medja. Aħna miftuħin, għal-Puttino miftuħin. Puttino Puttino kiber bin-nis bħalkom, li temnu f'Puttino u xandruna u koll. Tamel appell dawk li jarawna mod inna volontira, nimmaġinatkom bżon ħafna. Iva, bħalissa tinfittxu volontira għat charity shop. Għanna zewġ charity shops. Ok. Edin, wieħed il-Awra u wieħed il-Gżira. U x'tbijaw minnu? U għanna dawn inbijaw affarijiet li jtuna n-nies, ġifiri aħna affarijiet ikunu tawomna bxejn, eżempju ħanut għalaq. U jtina l-materjal kollu, eżempju zraben kolla li kollu, aħna nbijaw zraben kolla ikunu ġodda. Imma bat ikun hemm affarijiet li għadhom tajbin u nbijawhom bi prezz irħisab. U għandna bżonn daw il-volontira li jkunu eżempju jinnaf nisa tad-dar jew anzjani, għandna ħafna anzjani qegħdin imexxuh bħalissa imma jkollhom. Fejn qegħdin ħwienet? Wieħed il-Awra, ħdej il-Knisja tal-Awra, u wieħed il-Gżira fejn Manuel Island. Tipo ta' bażar ġifieri, ma kollox ġdid. Jiena wieħed kollox ġdid, ma affarijiet tajbin u affarijiet ġodda. Tiskanta bis-serta, jiena wieħed mill-indurhom dawn. Kollox ikun jaw. Le, għax jiena wieħed mill-inħobb ir-romanzi Maltin. U speċjalment l-antika, allura dawn it-tip ta' charity shop issib. Għaw min, le toqgħodx titħaq. Għaw min iħobb l-antik. Titħaq bik. Għaw min iħobb l-antik, ikollok li nfab xi sitt globin, kisir le globu. Ma tistax issibu ma fiċ-charity shop issibu. M'għandux jaqsam mal-ħanut tagħkom, insir il-ħanut tagħkom, imma da jħobb jiġbor l-imbarazz. Le, mux imbarazz, romanzi imbarazz. Mux romanzi. Ma dik l-irġili huma hoarders. Għallu ħajajt. Grazzi Le, Angel. per esempio, inti fid-dar tħobb ħafna affarijiet jew preferi dar plain. Inħobb u ma nħobb xina jkolli għax għandi raġel hoarder, it-tifel hoarder, u bat immur ix-xogħol insib li Reni hoarder ukoll ma jarmi xejn u anke meta tiġi Rose ukoll hoarder, allura ikolli ngħix fl-imbarazz. Ux. Aw, U le, per mux esempio, imbarazz dak. le, ma ettejda, per esempio. Dalu bat ikollok bżon xaħġa. Bassi biex tmur għandhom ussiba. Eżatt. Jinsew mbagħad. Eżatt. Per esempio, inti għed minn dawk li terfa l-bastijiet, per esempio, daw li tixxi fihom. Ija, mela, għandi dik hekk apposta. Kelli Għax laundry. basket issibu. Kelli laundry basket. Anka meta nsifru. Jibba tanċi ħob narmi. Meta nsifru, per eżempju, mi warak ġuli laqqaċċi 4 basktijiet, nitwijom, nitfaħħom fil-bagalja, un baċċi nġu Malta nitfaħħom. Għalek l-ħar darba ta' Recycling jemma. U ma sibt. Għaddit iġanat fetjien. Il-cleaner kontijiet. Kħajar mijom. Għattom mela. Ma jkollok bżonna. Għaxina prosit iġanat feddi. Għadomu. Kalli ħajaj. Grazzi Favor Angel. l-ambjent. Ħammur għax jien ħaneħel issa. Minti waħda minn dawk tizbarazza l-kexxun u għek u Iva. torganizza. Għalissa għaddejja minn dak Per il-proċess esempio, nisbarazza l-xax. jek tiftaħ il-kexxun
Jekk tiftaħ il-kesċun tiegħek tal-underwear, kif issibu? mamma Kif mia. issibu? Le, Kollox postu, għax jena ħija jemilli kollox postu, Joseph, thank you. U jena ħarbatom l nkun maġġana. tipikament raġel, u. Oh, Le, ħarbat. għalliblu kollox. Le, ma għax għaddu 5 minuti, ta' jek titħol għandu jkun daħal ħuħ, jirranġalu l-gwardarobba u għek tifta, tajtaw fejn jgħadġu ħanut, ġmin. Un bat jitħolu, wara 5 minuti u tibda tara l-misim den l-għaltit Hemm nixtieq għandi oħti jekk toqgħod tiżbarat saħħom li u tpoġġihom li posthom. Xejn. Aħna nejn. Ejja, ħammorru, għax qed jgħidu magħna. Mela, grazzi li kontu maħna, il-program Grazzi lilkom. spiċċa, natu l-lejl it-tajjeb il-daw kolla li għedin niseguna. Daw kolla li għedin seguna fuq Smash Television u tuħom il-lejl it-tajjeb u dawk li seguna fuq Facebook najdu l-om il-War of Sar tajjeb, il-Filodu tajjeb, il-Filaxija tajjeb, X'intridu. biex intar. U YouTube u Tkun bil-night shift bħali toqgħod taraħ, per eżempju. Taraħ, eżatt. Xek, Eżatt, tista taraħ Spotify, tista taraħ YouTube, fejn trid. tisimaw Spotify, taraħ fuq il-YouTube, taraħ fuq il-Smash Kem Television. trid. Tlaqna baj. Bye! Dal-podcast ġim iġġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,